Żvilupp importanti fil-ħajja tas-soċjetà seħħ fl-1952 fil-Knisja ta' Sarrija l-Furjana waqt laqgħa ta' nhar Terba' mas-soċji Dun George għażel 6 fosthom biex imorru għall-appostolat fl-Awstralja, kontinent tant imbiet fejn il-Maltin emigranti kienu preżenti bl-eluf. Kien l-ewwel pass ta' ħidma missjonarja mill-mużewm, mhux minn saċerdoti jew reliġjużi kif kien jiġri sa dak iż-żmien, imma minn lajċi impenjati li jpoġġu fil-prattika l-viżjoni li kellu il-fundatur tagħhom. Fl-aħħar xhur ta' ħajtu kontra qalbu Dun George kellu jiċċaqlaq mill-ħamrun minħabba li sit il-post rieta għalih dik id-dar fi triq il-kbira San Giuseppe. Flimkien ma' Nelly Bartolo, soċja li kienet toħodlu ħsieb il-bżonnijiet ta' kuljum, mar joqgħod fid-dar San Gaetanu, triq il-parroċċa Santa Venera. F'Lulju 1962 kien marit sew, iżda anki fuq is-sodda tal-mewt baqa' jiċċajta ma' tfal, nepotijiet ta' Nelly. Dun George li dejjem żamm il-bogħod mir-ritratti fl-aħħar ta' ħajtu ċeda u aktarx il-bsens ta' gratitudni lejn min dar bih ħalla il-min joħodlu ritratt mal-familjari ta' Nelly. L-aħħar jiem ta' ħajtu qattaħħom wuġuh fis-sodda qrib ħafna ta' Ġesu permezz tal-qari tal-Vanġelu u t-talb. Miet fl-età ta' 82 sena nhar il-ħamis 26 ta' Lulju 1962, ftit wara is-7:30 ta' filgħaxija. Dak il-ħin il-parroċċi kollha f'Malta kienu maquda fit-talb f'sija adorazzjoni quddiem Ġesu sagramentat għal bżonnijiet tiegħu. Għadu li m'għandux pjaneta biex jindefend biha, pjaneta vjola, naturalment is-saċerdot jindefend bil-pjaneta vjola. U jiena kont għandi rajt set tal-pjaneti u luli kollha, naturalment pjaneti umani ta' iż-żmien, u għattilhom ġibu tiegħi. U mort u ġib tiegħi pjaneta vjola kont għandi możajtix użaw Dun George biss. U tajtu qoll il-berettin u l-lar u ġibtlu il-lins ta' ħuti għal-kmis. U indifem bihom, ħaġa razzja kbira li indifem bihom. L-għada ittieħed f'tebut mikxuf għall-Knisja Parrokjali ta' San Gaetanu fejn tqija tal-qima tal-pubbliku. Il-funeral tiegħu sar is-Sibt 28 ta' Lulju u kien fost l-akbar funerali illi qattrat Malta. Il-poplu ħassu fid-dmir illi jagħti l-aħħar tislima lill-benefattur kbir tiegħu. Dun George indifen fil-kripta tad-Dar Ġenerali tal-Mużewm fil-Bla tal-Bajda, taħt il-Kappella tal-Madonna tal-Midalja Mirakoluża. Hi, it's Mom. Listen, in Malta we have this